Huwa impossibbli li l-kumpaniji u n-negozjanti jerfgħu ir-responsabbiltà ta' din l-isfida weħidhom. Dan saħqu Michael Merċieqa, accountant u imprenditur fis-suq tal-proprjetà, f'artiklu fil-Journal Times of Malta fejn sostna li d-dinja, inkluż Malta, qed ħabat wiċċa ma' kriżi bla ebda preċedent. Merċieqa insista li wara snin twal ta' tkabbir ekonomiku, ir-rota waqfet iddur ħesrem u l-aġir li nwettqu fil-jiem u l-ġimgħat li ġejjin sabiex nissiltu kontra l-konsegwenzi tal-COVID-19 ser jiffurmawna u jiddettawna l-ekonomija għas-snin li ġejjin. Għaldaqstant huwa kompla jgħid li r-responsabbiltà hija waħda enormi sabiex jittieħdu l-aħjar deċiżjonijiet. Michael Merċieqa insista li l-Gvern Malti għandu jieħu deċiżjonijiet rapidi u effettivi. Madwar id-dinja rajna gvernijiet inaqsu drastikament ir-rati ta' taxxi u kontijiet b'numru ta' miżuri fiskali effettivi. Huwa sostna li l-Gvern għandu jagħti sosten lin negozju u liċ-ċittadini f'dak kollu li hemm bżonn, fosthom li r-refużjoni lil kumpaniji tat-taxxa ta' dħul u l-VAT tkun aktar rapida sabiex jiżdied il-cash flow. Merċieqa saħaq li hemm bżonn ukoll jiżdied drastikament il-persentaġġ ta' ħlas ta' paga li l-Gvern qed joħroġ fl-għajnuna finanzjarja li ta' lil dawk is-setturi l-aktar effettwati minn din il-kriżi. U insista li l-capping ta' 800 euro mhux biżżejjed u għaldaqstant dan irid jiżdied ukoll. Huwa sostna fuq il-ħtieġa li r-rata ta' income tax titnaqqas għall-kerejja filwaqt li r-rati ta' interess tal-garanziji għandhom jitnaqqsu wkoll. Merċieqa saħaq li hemm bżonn tingħata għajnuna finanzjarja sostanzjali lil single parents li spiċċaw ma jistgħux jaħdmu bilan li jieħdu ħsieb ta' wliedhom wara l-għeluq tal-iskejjel. U appella wkoll sabiex dawk l-aktar vulnerabbli fis-soċjetà jingħataw cash grant u tingħata assistenza sħiħa lis-self-employed kollha f'kull settur tal-pajjiż. Michael Merċieqa insista li l-Gvern għandu bżonn jibda jisma' issa stess u jaġixxi llum qabel għada sabiex jiżgura li kull negozjant u ħaddiem ikun sostnut minn pakkett finanzjarju li jipproteġi l-impjiegi f'kull qasam Malti wawċi.